Fl-ofstanar ta' wara li preżenta t-tieni grupp ta' prioritajiet tal-Partit Laburista t-tieni leġislatura tiegħu, il-Prim Ministru seta' jara ir-reazzjoni bajnejh ta' kif dawn il-proposti ntlaqgħu min-nies meta żar il-qalba tal-lokalità tal-Qrendi. Akkumpanjat mill-kandidati kollha tal-5 distretti li fuq se jikkontesta l-Prim Ministru stess, inġabru 20 ta' Qrendin fil-pjazza. Il-koll jgħidu tagħhom dwar kif il-proposti tal-Partit Laburista se joqtuhom direttament. B'ħafna tkellmu dwar il-proposta innovattiva li trasport pubbliku jkun b'xejn għat-tfal, studenti, anzjani u persuni b'diżabilità. Il-Prim Ministru ntlaqa minn xorma tfal, għalhekk ma naqassi li jitkellem mal-ġenituri tagħhom dwar il-proposta li jitneħħa l-ħlas minn fuq l-eżamijiet tas-sekk u tal-matsek u l-eżamijiet jibdew isiru fl-iskola fejn jattendu stess. Kellemhom ukoll dwar il-proposta li trasport tal-iskejjel kollha jitħallas mill-Gvern u jkun b'supervizjoni. Il-Prim Ministru fakkarhom ukoll kif fejn tidħol is-saħħa, ir-residenti tal-Qrendi se jgawdu minn ċentru reġjonali għal kura primarja fil-lokalità ġara ta' Ħalkirkop, fejn jistgħu jinqdew minn bosta servizzi mingħajr il-bżonn illi jivvjaġġaw sa Mater Dei. Dan hu riżultat ta' ekonomija li mhux biss kibret imma rnexxiela tagħmel surplus, fakkarhom Joseph Muscat. U għalhekk mill-għaqal u l-viżjoni tal-Gvern hu possibbli illi jgawdi l-poplu Malti u Awċi b'miżuri innovattivi li qabel għas konna noħolmu bihom.